Il-paga medja tal-ħaddiema Maltin hija ferm inqas mill-pagi tal-ħaddiema fiż-żona euro. Iżda skont il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech, jekk il-Gvern jolli l-pagi tal-ħaddiema kollha, l-ekonomija ta' pajjiżna titlef mill-kompetittività tagħha. Imma ir-realtà il-mod effettiv kif vera nistgħu nollu il-livell tal-pagi mhux biex naqbadu ngħidu nollu l-pagi lil kulħadd li tagħmel l-ekonomija mhux kompetittiva għaliex ovvjament l-ekonomija ma sostniex dik is-sitwazzjoni u tibda tispiċċa titlef l-impjiegi flok iżidhom imma li nattakkaw lil dawk l-individwi li għandna bżonn nollulhom l-skill base. Tonio Fenech għal dan meta kienet jirreaġixxi għal kumment ta' Joe Farrugia mill-Assoċjazzjoni ta' Mina Ħaddem illi qal qed jiżdiedu l-inugwaljanzi fil-qlieħ tal-ħaddiema. Fost l-interventi li saru mill-imsieħba soċjali preżenti għall-laqgħa kien hemm l-appell tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA biex la darba se jkollna power station ġdida effiċjenti jorħsu l-kontijiet tad-dawl. Se jkun hemm il-pjant il-ġdid jibda jaħdem fejn hemm diġà previst li se jkun hemm increased efficiency u għaldaqstant li allura għandu jonqos il-kost tad-dawl. Iżda l-Ministru tal-Finanzi għal darb'oħra ma ntrabaċċi li se jkun hemm xi roħs fil-kontijiet u qal biss illi kieku ma kinitx għall-effiċjenza tal-power station il-ġdida kieku l-kontijiet kien ikollhom saħansitra jolew aktar. Kieku ovvjament m'għandniex l-effiċjenza tal-power station il-ġdida li tidħol into being, allura kien ikollna nollu tariffi. Saru appelli oħra dwar in-negozji Ċina affettwati mix-xogħlijiet infrastrutturali u dwar il-ħtieġa li x-xogħol prekarju jiġi indirizzat. U ġenerali kemm it-turizmu f'Għawdex marru ħażin ħafna. Allura nappellalek biex ikun hemm xi miżuri bħalma kien hemm fil-passat. Li fil-budget ikun hemm miżuri konkreti u nerġa' nirrepeti konkreti dwar l-issue tax-xogħol prekarju. Paul Paċ mill-MUMN qal li l-budget li jmiss għandu jħalli aktar flus fil-bwiet tan-nies filwaqt li Jasmine Bonello mill-UHM qal li għandu jkun hemm pjan fit-tul fil-qasam tax-xogħol. Dwar il-fatt li pajjiżna jinsab f'riċessjoni, il-Ministru tal-Finanzi qal hekk. Minkejja li statistikament jista' jgħid li l-ekonomija daħlet fuq livell statistiku f'riċessjoni, però ir-realtà on the ground li l-investiment ma' ħaġejn